L-4 il-Ministru Carmelo Abela deri ħalli l-bini tad-depo li reġa' issejjaħ mill-Pulizija għall-interrogazzjoni. Fl-aħħar jimkien żvelat kif bħalissa b'mod attiv għaddejja investigazzjoni b'rabta mal-każ tal-attentat ta' serqa fuq il-Bank HSBC fl-2010 fejn kienu sparati xejn anqas minn 14-il tir fuq il-Pulizija. U b'rabta ma' dan il-każ qed isiru diversi domandi lill-Ministru Abela li kien impjegat propju ta' dan il-bank. Jumejn ilu Carmelo Abela mar id-depo fejn kien ukoll mitkellem il-Pulizija. Dakinhar jidher li hu ċaħat allegazzjonijiet li qed jorbtuh mal-attentat ta' ħolda fuq il-Bank HSBC 11-il sena ilu. Iżda Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu flimkien mal-Aħwa De Giorgio qed jibqgħu jorbtuh ma' dan il-każ sensittiv. U wara li sar magħruf li l-Ministru Carmelo Abela ġie mgiddeb dwar il-każ seru tas-serqa fuq l-HSBC, il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li l-pożizzjoni tiegħu f'Kastilja m'għadix aktar tenibbli. Dan kif pajjiżna qed jaffaċċja sitwazzjoni surreali, Ministru li qed jipprova jikkonvinċi li ma jiftakarx l-involviment tiegħu f'dan il-każ, sitwazzjoni fejn persuna prominenti fil-kabinet ta' Robert Abela għaddejja minn din l-investigazzjoni. Bl-istess Carmelo Abela mal-bidla fil-gvern jinħatar ministru responsabbli mill-Pulizija u bil-Prim Ministru Robert Abela jerġa' jaħtar lil Carmelo Abela Ministru ewlieni tal-gvern tiegħu. Intant f'digriet illi ħareġ fit-13 ta' Mejju li mħallef Giovanni Grixti ċaħat it-talba sabiex Carmelo Abela ikollu kopja tax-xhieda illi kien ta'. Dan kollu jqajjem diversi mistoqsijiet kif l-ewwel Abela qal li ma jiftakarx li xied. Iżda issa biddel il-verżjoni u qed jgħid li kien l-unika wieħed illi ssejjaħ biex jixed. Turija ċara tal-inkonsistenza kbira fit-tweġibiet li qed jagħti il-Ministru Carmelo Abela.